Kif intom tfal, jien Miss Grace fisem l-Aġenzija Nazzjonali tal-Letterizmu, istorja oħra mill-isbaħ għalikom inkantaw flimkien l-iskola. Ħna l-iskola ħadd labes supi tazz, mort libes l-uniformi u żarbun isfed bil-lazz. Ommi għamlet li frotta, għax ħadd mużaq daqsi, ħadd li toqgħod timbotta u fejn ma tafx tistaqsi. Tal-lim għallimna litri milla sal-aħħarnet, għalli kollha f'daqqa jgħidulhom alfabet. Irrid nidra nispelli biex naqra ħafna kliem, għax jiena meta nikber irrid insir għallim. Bravi tfal! U issa tfal, ejja nkantaw il-kanzunetta Ix-xita. Issa bdiet ix-xita tfal. Isimgħu għat-tek-tek mal-ħġiġ. Nħobb ix-xita niżla, it-tek-tek fuq il-ħġiġ. Tnatfilna t-toroq tagħna mill-karċi trap u l-ħmieġ. Kif tieqaf noħroġ barra fejn sħabi l-bembux. Noqogħdu nagħmlu tliela flimkien ma niddejqux. Nħobb ix-xita niżla, it-tek-tek fuq il-ħġiġ. Tnatfilna t-toroq tagħna mill-karċi trap u l-ħmieġ. Kif tieqaf noħroġ barra fejn sħabi l-bembux. Noqogħdu nagħmlu tliela flimkien ma niddejqux. Flimkien ma niddejqux. Bravi tfal! U llum għandna l-istorja tfal. Il-mina u l-vit tal-iskola. Storja miktuba minn Miriam Xkembri. U min idi l-mina? Taħsbu li din hija l-mina? Jien naħseb li iva. Jew le, ma nafx ta'. Ejjew naqraw il-ktieb l-ewwel il-ħarset ta' tfal. Waqt ħalba xita, il-mina u sħaba niżlu ġol-bitħa tal-iskola. Il-mina tiltaqa' ma' Toni u tidħol miegħu fl-iskola. Tgħid x'jagħmel ħażin Toni? X'tgħidlu l-mina biex tgħinu jifhem li qed jiżbalja. U dan huwa Toni u din hija l-mina. Ekku tfal, ejjew naraw x'ġara tfal. Mela l-mina tidher li xi qatra tax-xita. Hekk taħsbu tfal, ejjew naraw. Sebħet ġurnata mimlija sħab, is-sema kien ċappa waħda griża u bdiet nieżla x-xita plonk, plonk, plonk. Ix-xita bdiet nieżla fuq il-bini tal-iskola tfal. Qatra x-xita bdiet nieżla. Il-mina qatra ilma kbira u qtajna tfal. Il-mina kienet qatra ilma kbira tfal. Niżlet minn ġo sħaba griża, plonk, waslet fl-art. Flimkien ma' sħaba għamlu għadira ġol-bitħa tal-iskola. Mela flimkien ma' sħaba u kien hemm oħrajn ġveru il-qtar tax-xita għamlu għadira kbira. Kif waqfet ix-xita xi tfal ħarġu jilagħbu fil-bitħa u Toni tifel fuq tiegħu ġera dritt għal ġodin l-għadira. Ġieli għamiltu hekk tfal hu? Kien hemm xi għadira u bistu fiha? Tagħmlux hekk għax ixxarbu iż-żarbun tal-iskola. Toni qabes qabża qabżum ġo l-għadira, qabża kbira ġifieri tfal. Qabes ġo l-għadira tal-ilma tfal. Il-bina u sħaba olow il-fuq u tgħid kemm ħadu pjaċir jaqbżu u jtejru għax iktar ma bdew jaqbżu tfal. U ġveru Toni jara l-ilma aktar beda jola l-fuq u il-bina u sħaba bdew jolow il-fuq. It-tfal l-oħra tħajru minn Toni u bdew jaqbżu fl-ilma bħalu. Il-mina u sħaba iktar bdew jolow u tgħid kemm daħku u ddevertew.
Mela tfal, Tony u sħabu jaqbżu fl-adira u il-mina u sħaba jolow il-fuq. X'in sar il-ħin biex it-tfal imorru lura fil-klassi, il-mina granfat mal-fluħ ta' Tony u daħlet ma' tfal fil-klassi. Mela l-mina daħlet ma' Tony fil-klassi jaraw tfal granfat qabdet ġifieri mal-flok ta' Tony. Tony kellu bżonn jaħsel id-deħ. Fetaħ il-vit, ħaftit sapun u beda jorokom. Il-vit ħalleh miftuħu l-ilma baqa nieżel u nieżel, għamel ħażin u ġvera tfal. Beda jaħli l-ilma. U wara għandna il-mina tinkwieta għax beda jinħela l-ilma. Ejjew naraw x'ġara tfal. Storja mill-isba tfal. Il-mina bdiet tinkwieta tara l-ilma jinħela u biex taxxaqa Tony qabad ipalla ma' tifel ieħor u nisa l-vit kien ħallih miftuħ. Tony telaq il-barra u ħalla l-vit miftuħ. Bl-ilma nieżel. Il-mina ma ferħitx aktar. U hawnhekk għandna l-Tony palla jitkellem ma' sħabu ma sieħbu ġveru u il-mina dit ir-rabja għax l-ilma bżonn już. Ħalla l-vit miftuħ qed jinħela l-ilma m'għandniex nagħmlu hekk. Kemm irrabjata l-mina? Il-mina bdiet tfessfess f'idnej Tony. Tony, inti xrub l-ilma. Tony, biex tinħasel kuljum. Biex issaqihom il-qsari tal-klassi. Dit tgħidlu f'idnejh. Tony kien jaf li l-ilma jusaħ ħafna, jixorbu, jinħasel bih u jsaq il-qsari. Il-mina reġgħet staqsietu. Issa jekk jispiċċa l-ilma se tagħmel? L-ilma bżonn już tfal. Nixorbu u ġveru tfal inħaslu nsaqqu l-qsari u nagħmlu mit-telf ħaġa oħra u mingħajr ilma ma ngħixux, ħadd ma jgħix tfal mingħajr ilma. Ma nkunx nista' nixrob, tinduna Tony, ma nkunx nista' ninħasel, ma nkunx nista' sari tal-klassi. Veru tfal. Tony ftakar li ħalla l-vit miftuħ u tela jiġri jalqu. Kull meta juża l-ilma Tony beda jiftakar u jalaq il-vit biex ma jaħlix ilma. U għandna l-Tony jiftakar kemm hu bżonn jus l-ilma għax il-mina qed tfakru. U hawnhekk fejn Tony nduna li nesa l-vit miftuħ. U minn dak inar Tony beda jfakkar lil sħabu biex jalqu l-vit u ma jaħlux ilma. U hekk tispiċċa l-istorja. U tallem il-lezzjoni Tony, mhux talli hekk, talli beda jgħid li sħabu biex ma jaħlux ilma. Tfal, għandi kanzunetta oħra għalikom jisimha l-ilma. Ejjew inkantaw il-kanzunetta flimkien. 1, 2, 3. L-ilma. L-ilma rridu biex nilħaslu u wejjiġna jkunu ndaf. L-ilma għandna bżonnu jiena naħseb jaf. Mhux veru tafu tfal. Konna warti fuq għala xtili kemm iħatru l-ilma dawna judurru. Imma l-ilma jaf jurina kemmu b'saħħtu meta jrid. Kull ma jsib qudiemu jkaxfu jagħmel sara minn floġġit. Jekk bilaċċi jridu l-ilma għax mingħajru ma nexxux. Isma' minni għaliex l-ilma għaliex fiċċu ma ssibux.
Mux veru tfal! Isma minni taħlix ilma, għalix feċċu ma ssibux. Bravi tfal! Nħallikom, narakom dal-boħra, inħobkom ħafna. Bowsa minn għandi għalikom.